aggressivi u konfrontattivi. Kienet din l-attitudni li ħadu l-kelliema fil-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta il-ħadd wara nofsinhar. Mass meeting li sejjaħ minn Simon Busuttil fuq allegazzjonijiet ta' Daphne Caruana Galizia li issa kienu provati li huma folots. Itlaq issa! Minu dan il-Ġuda? Fil-waqt li ma ressa ebda prova biex jissostanzja l-allegazzjonijiet tiegħu fil-konfront tal-Prim Ministru reġa' tkarrab għall-informazzjoni. Nappellalkom titkellmu. Nappellalkom toħorġu l-informazzjoni. Simon Busuttil li attakka l-inkjesta maġisterjali għax skont hu l-investigazzjoni bdiet tard qal li se jinvestiga b'inkjesta jekk isir Prim Ministru. Fil-waqt li issa prova jdaħħal il-President tar-Repubblika ta' Malta fid-dibattitu partiġjan. Imma President, inti għandek l-awtorità morali illi tgħidlu bħalna itlaq issa! Marlin Farrugia, waħda miż-żewġ kapijiet tal-koalizzjoni, kellha diskors mibni fuq asserzjonijiet żbaljati u selmet mod speċjali għal Daphne Caruana Galizia li sforzi l-gideb fl-artikli tagħha hija suġġett ta' għad kbir ta' libelli. Ma nistax, ma nirringrazzjax ix-xogħol u s-sagrifiċċju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Tkellem ukoll Michael Brugulio li fil-waqt li ġustifika n-nuqqasijiet ta' żmien amministrazzjonijiet preċedenti nazzjonalista attakka l-inkjesta tal-maġistrat inkwerenti u s-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna. Inkjesta fażulla! Kontinwament Brugulio qabbel lil Malta mal-ar fid-dinja. Ġejna Banana Republic.